Insellmilkom. Illum l-4-6 ta' April nilqakom għal qudiesa u r-Riżarju immexxija minn Dun Joseph Gallia li din is-sena jagħlaq 30 sena saċerdot. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
Mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina. nitolbu. O Alla ħanin, dawwa l-qlub ta' wlidek li tqazzu bl-emejjel tandima u fit-tiba tiegħek għati widena tal-pum li tagħna. Int li tnissel fina x-xewqa tar-rabta miegħek. Dan itolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien, is-Sultan Nabucodonosor qabatu qal Sirak, Mesak u Abednego jaqgħu għamiltu l-ħsieb li ma taqdux l-allati u li ma tqimux l-istatwa tad-deb li jiena waqqaft. Issa ara, intom x'lesti li tinxteħtu fl-art u tqimu l-istatwa li jiena għamilt. Malli tisimgħu d-daqq tal-kornu, tal-frifra, taċ-ċetra, tal-arpa, tas-salterju, taż-żaqq u ta' kull xort oħra ta' mużika, għax jekk ma tqimuwiex tkunu minni fih mixħutin f'nofs forn ta' nar iħeġġeġ. U liema hu dak Alla li se jeħliskom minn idejja. Sidrak, Mesak u Abednego wieġbu lis-Sultan u qalulu: Nabucodonosor, aħna m'għandniex għalfejn inweġbuk fuq din il-ħaġa. Jekk kienu tassew hekk, Alla tagħna li aħna nqimu jista' jeħlisna minn idejk, o Sultan. Mqar jekk le, kun naf, Sultan, li l-allatek maħniex se naqduhom u l-istatwa tad-deb li ntwaqqaft maħniex se nqimuha. Imbagħad Nabucodonosor imtela bil-korla u l-bixra ta' wiċċu tbidlet kontra Sidrak, Mesak u Abednego. U bħala tweġiba ordna li jaqbdu forn 7 darbiet isħan mis-soltu. U ried li xi rġiel b'saħħithom mill-armata tiegħu jorbtu l-Sidrak, il-Mesak u l-Abednego u jxħtuhom ġol forn tan-nar iħeġġeġ. Imbagħad is-Sultan Nabucodonosor staġeb u qam minnu fih u qabad u qal lill-kunsillieri tiegħu: Mhux 3 kienu l-irġiel li xħetna marbutin fil-forn tan-nar? Wieġbu lis-Sultan u qalulu: U żgur, Sultan. Iżda hu reġgħu qal: Din x'biċċa hi, jiena qiegħed nara 4 irġiel maħlulin u mexjin fil-forn tan-nar u r-raba' wieħed qisu xi wilt l-allat. Nabucodonosor qabad u qal: Imbierek Alla ta' Sidrak, Mesak u Abednego li bat l-anġlu tiegħu u ħeles lill-qaddejja tiegħu li ttamaw fih u kisru l-ordni tas-Sultan u taw ħajjithom biex ma jaqdux u ma jqimux Alla ieħor ħlief lill-Alla tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Flimkien, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej Alla ta' missirijietna, imbierek ismek qaddis u msebbaħ. Flimkien, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek, imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek. Flimkien, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abissi, imbierek int fil-wisa kollu tas-sema. Flimkien, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ħenjin dawk li jisamaw il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożduha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan.
Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut li jemmnu fih: jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Qalulu: aħna nisel Abraham u qatt ma konna l-sira ta' ħadd, kif tiġi tgħidilna li nkunu ħilsa? Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sir tad-dnub. U l-sir ma jibqax fil-familja għal dejjem, imma l-iben għal dejjem jibqa'. Jekk l-iben jeħliskom, kunu ta' bilħaq ħielsa. Jiena naf li intom nisel Abraham, madankollu qegħdin tfittxu li toqtluni għax il-kelma tiegħi ma qabditx l-art fikom. Jiena qiegħed nitkellem fuq dak li rajt għand missieri u intom tagħmlu dak li smajtu minn għand missierkom. Qabżu qalulu: missierna u Abraham. Għalilhom Ġesu: kieku kontu wulid Abraham, kontu tagħmlu bħalma għamel Abraham. Iżda issa qegħdin tfittxu li toqtlu lili, bniedem li qedtilkom il-verità li smajt minn għand Alla. Dan ma għamlux Abraham. Intom tagħmlu bħalma jagħmel missierkom. Qalulu: aħna ma naħniex u li tiżżina, missier wieħed għandna lil Alla. Qalilhom Ġesu: li kieku Alla kien missierkom, lili kontu tħobbuni, għax jien ħriġt u ġejt minn għand Alla. Għax jien ma ġejtx minn rajja, imma kienu li batni. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fil-Vanġelu llum Ġesu jassigurana li jekk nibqgħu fil-kelma tiegħu nkunu narfu l-verità u li din il-verità li lna teħlisna. Ma tħallini skjavi tad-dnub. Ġesu qed jiddikjara li hu jagħtina l-vera ħelsien u Ġesu li jeħlisna mill-iskjavitu tad-dnub. Għalhekk Ġesu qal lill-Fariżej: ngħidilkom is-sewwa, kull min jagħmel id-dnub huwa l-sir tad-dnub. U d-dnub ma ħellix li l-bniedem jara l-verità kif tassewi, għax jara kollox biex ngħidu hekk imċajpar, bil-lenti mċajpra tiegħu, u lil Ġesu ma jarfux. Imma permezz ta' grazzja tiegħu, Ġesu jagħtina l-qawwa li ngħixu kif iridna Alla li ngħixu. Li nħobbu kif Alla jħobb. Li kunu perfetti bħalmu Alla perfett. Fil-fatt għalilna darba minnhom: kunu perfetti bħalmu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Din huwa id-direzzjoni tagħna. Lejn dan aħna rridu nitħabtu fil-ħajja li nkunu perfetti. Forsi kultant min jisma' ħad jgħid: kif jiena nkun perfett? Dak huwa l-obbligu tagħna li nkunu perfetti. Ġesu dak mhux għal xewqa, kmand, kunu. Fl-ewwel qari rajna lil dak it-tliet żgħażagħ, Sidrak, Mesak u Abednego, li ma rridux iqimu l-istatwa tas-sultan, ma rridux jiksru l-liġi tal-Alla għax Alla wieħed hemm, Alla l-veru li huma kienu jadoraw, u għalhekk spiċċaw fil-fond tan-nar kif smajna. Però Alla ħellishom min-nar u baqgħu ħajjin. Alla ra min jafda f'Alla, Alla dejjem jeħilsu
mhux bil-fors jeħilsu min-nar bħalma għamilhem, għax ħafna nies sa tilfu ħajjithom biex ma joffendux lil Alla. Dawn ngħidulhom ħafna minnhom il-martri. Imma Alla lilna dejjem jeħlisna, dejjem huwa magħna, jekk mhux kif naraw aħna fil-ġisem, imma lilna mbagħad huwa magħna u jagħtina il-premju li hu ipprepara għalina. U eżis nitolbu biex aħna nħarsu l-kelma tal-Alla f'qalb tajba u sinċira u nagħmlu l-frott bis-perseveranza waqt li ngħidu tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ għal riġlejna. Tkun il-kelma tiegħek. Nitolbu biex l-insara ma jidħlux f'kompromessi mal-idoli tad-dinja ta' żmienna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex dawk li jbatu inġustizzji minħabba l-kuxjenza tagħhom jiġu meħlusa mill-verità li xandru. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex iż-żgħażagħ tagħna jgħixu ta' bnedmin ħielsa u jixħdu kull manipolazzjoni u sfruttament tal-età żagħżugħa tagħhom. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna ma nkunu l-xira ta' ħadd u ta' xejn, imma nilqgħu il-verità tal-kelma ta' Kristu li tagħmilna bnedmin ħielsa. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U Alla missier dawk li jittamaw fik. Eħlisna mill-qerq tal-gideb tax-xitan u dawwalna bil-kelma ta' ibnek Ġesu biex ikunu bnedmin ferħana u ħielsa. Dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Amen. Ittolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob illa l-missier li jista' kollox. Sagrifiċċju qed tifħilu l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju mqaddes imwaqqaf minnek għal ġieħ ta' ismek biex bil-grazzja tiegħek ikun jiswa wkoll ta' għajnuna għalina. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Narfa' qlubna l-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missir Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inaddu lek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu
li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġeli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u f'feh kbir intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' Qudusija, għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħafidej il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam ta' li disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol, wara li klaħal kalċi, reġa rat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li bqal dejjem, id-dem li xerret għalikom u bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jint u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-beberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa nitolbu bit-talba li għallimna ngħidu Ġesu stess, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, id-daħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħarsan il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li inti tfiha li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi ta' mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. ħaruf talla, it-neħid nubit tad-dinja, ħenna lina. ħaruf talla, it-neħid nubit tad-dinja, ħenna lina. ħaruf talla, it-neħid nubit tad-dinja, għatina l-paċi.
danu l-ħaruf talla, danu dak li naħidnu bit tad-dinja. Ħanin dawk li ma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistgħux tidħol taħt is-safti, iżdejt kelma waħda u ruħ tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu il-misteri qaddisa li rċevejna mulej ikunu għalina duwa tas-sema biex ifejqu l-qlubna mill-ġibdiet ħsiena u wettquna u jħarsuna dejjem. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum immexxija minn Dun Joseph Gallia.
It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesenna u jafmana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tkun bidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwaħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ikkonsidraw l-ewwel misterju tad-tbatija. Presidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-molej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina li tkun l-Iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern
u l-ġeneral kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misterju, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema għda fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħarisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Konsidraw it-tielet misterju meta Sidna Ġesu Kristu kien koronat bil-kurna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġiftija Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anta fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anta fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik isma t-tabtana, dak li twilet għalina li tiku bentijak bħanna. O Ġesu tijaj, jaħfrinna d-nubiedna, ħarisna minnar tal-infern, u l-ġenni l-erba kolla, speċjalment dak li għandhom bżon taħnina tijak. Konsidraw fil-raba misterju, ma tasidna Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minn Pilatus għal-Kalvarju. Missirna li jinti fis-mewit, jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, isdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik isma t-tabtana, Ġesu li twilet għalina u li tikuni bentijak bħanna. O Ġesu tijaj, jaħfrinna d-nubietna, ħarisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erba kolla, speċjalment dak li għandhom bżon ta' nina tijak. Nikkonsidraw fil-ħames misterju, meta sidna Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u għat sijat ta' agonija miet. Missirna li jinti fis-smewit, jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Slim Amen. għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka anti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu.
Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سلام Amen. عليك ماريا بجراسة مملية المليمية كبيرك أنت في وسط النساء بيرك الفرات الجفتية جسو Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سلام عليك ماريا بجراسة مملية المليمية كبيرك أنت في وسط النساء بيرك الفرات الجفتية جسو Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سلام Amen. عليك ماريا بجراسة مملية المليمية كبيرك أنت في وسط النساء بيرك الفرات الجفتية جسو Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سلام عليك ماريا بجراسة مملية المليمية كبيرك أنت في وسط النساء بيرك الفرات الجفتية جسو Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سلام عليك ماريا بجراسة مملية المليمية امبيرك أنت في وسط النساء امبيرك الفرات الجفتية جسو Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. سلام Amen. عليك ماريا بجراسة مملية المليمية امبيرك أنت في وسط النساء امبيرك الفرات الجفتية جسو Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria للمسير وللابن وللسبيرتو سانتو Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. ماريا سانتسما أورينا لنتي يومنا عليك اسم الطيب تاعنا جسو لتولد علينا لتكون بنيدم بحالنا او جسو تيه يغفر لنا ذنوبيتنا هرسنا من نار الانفان والجنة الأربع كلها سبيشالمنت داك اللي عندهم زون تهنينا تيك نيدو السالفة رجينا سليم عليك سلطانا أمت الحنينة هيا هلوة وتمتانا سليم عليك ليلك نايت ولي شهنة ترفناتي ولي تيفا ليلك نتنيهدو احنا ونبكو ونرفقو في دان الوتا دموع أيام الأفوكاتا تانا دا ولينا دا كلاينين تيك تهنينا ورينا ولدان الترفنامنت للجسو فالتنبيلك تالجوفتيك وهنينا وبيا وهلوة وفيجنا ماريا يطلبوا الانترتشوني تالبابا مسيرنا اللي انت في السماويت يتقدس اسمك تيجي سلطناتك كل تتنت في السمك دفلاك Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. سلام عليك ماريا بجراسة مملية المليمية كبيرك انت في وسط النساء بيرك الفرات الجفتية جسو Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-timbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria للمسير وللابن وللسبيرتو سانتو Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. الأرواح البوكاتوريو أتيهم ومولي المسيح تديم Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. يشتوما في الباċi Amen. مولاي هنينا Mulej ħnina, كريستو هنينا Kristu ħnina, مولاي هنينا mulej ħnina, كريستو اسمعنا Kristu ismana, كريستو القطاب تاعنا Kristu il-qattal b'tagħna. مسير اترن الله Ħenna lina, ابن الله اللي في بداية الدنيا ħenna lina, سبيرتو قديس الله ħenna lina, تريتا قديس الله ويهد ħenna lina. مقدسة ماريا Itlob għalina, مقدسة أم الله itlob għalina, مقدسة شابة تشبيبيت itlob għalina, أم تا كريستو itlob għalina, أم الكنيسيا itlob għalina, أم تا هنينا itlob għalina, أم تا جراتشة الله itlob għalina, أم مشبة itlob għalina, أم الطامة itlob għalina, أم لزيت شافية itlob għalina, أم لزيت نظيفة itlob għalina, أم بلا تبا itlob għalina, أم لتسوق المحبة itlob għalina, أم تالعجب itlob għalina, أم تالبرير الطيب itlob għalina, أم تمين خلقنا itlob għalina, أم تمين سلفانا itlob għalina, فيجني كلك عقل itlob għalina, فيجني تسوق الإيمان itlob għalina, فيجني تسوق الفهرية itlob għalina, فيجني كلك ستا itlob għalina, فيجني كلك نينا itlob għalina, فيجني دايم مربوطة مع الله itlob għalina, ملا القدسية itlob għalina, ترون تالعرف itlob għalina, بيدو تالفرحتانا itlob għalina, أمارة تالسبيرتو سانتو itlob għalina, أمارة تقول جراتسيا itlob għalina, أمارة تقول تيبا itlob għalina, وردة ميستيكا itlob għalina, توري تا دافيد itlob għalina, توري تا لافوريو itlob għalina, دار تا الدب itlob għalina, أركة الربطة جديدة itlob għalina, بيب تا السما itlob għalina, كوبة في الهدو itlob għalina, صحة المرضى itlob għalina, كنت المدنبين itlob għalina, فرج تالملكتين itlob għalina,
Faraġ tal-immigranti, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġeli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġini, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mis-seminar l-ewwel teba', اطلب علينا sultana tal-assema, اطلب علينا sultana tal-Rożarju Mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi. اطلب علينا ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, اغفرلنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. حلنا لينا Itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-Ruħu l-ġisem u bl-intercessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini ikunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lilna ta' dejjem li nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Talba il-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Raznu Alla nitolbu bil-ħerqa. Int laqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-talfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lila kalla fdalek il-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwen bħala raġel adult. U maddet Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna grazzja u ħnina u l-kuraġġ u ħalisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Bastian Martri, اطلب علينا San Turrocco, اطلب علينا San Paul Messierna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preca, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Eduardata Pisani. اطلب علينا Intom għaddesin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla jeda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek li sem ta' Ġesu. Imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlo glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u
Imbirek San Giuseppe, għarrus kas ismu taħħa. Imbirek Alla, fl-anġli u l-qaddisin kolla tiegħu.